Ix-xogħol fit-toroq ma kellux ir-riżultat mixtieq. Hekk spjega d-deputat nazzjonalista Tony Bezzina f'kummenti li ta' din il-ġimgħa lil Net News wara numru kbir tal-menti li qed jaslunna minn diversi sewwieqa li ta' kuljum qed jinqabdu f'konġestjoni kbira ta' traffiku. Għalkemm sar investiment qawwi fl-infrastruttura ta' pajjiżna f'dak li rigwarda toroq, u evidenti li il-pjan tal-gvern li jitnaqqas it-traffiku mit-toroq ta' pajjiżna falla kompletament. Waħda mir-raġunijiet prinċipali nuqqas ta' pjan tal-gvern meta jiġi biex isiru toroq ġodda f'pajjiżna. Bezzina spjega li dan in-nuqqas ta' pjanar tal-gvern qed iħalli impressjoni ħażina anke fuq it-turist li jiġi jżurna. L-isfortuna hi li anke kif tasal Malta l-ewwel ħaġa li tħabbat ma' wiċċek magħha inġenji u trabijiet anke bix-xogħol qed isir fir-roundabout tal-airport u x'intiġi biex titlaq minn Malta l-aħħar impressjoni li tieħu tarġa' l-istess trabijiet u inġenji intu sejjer lejn l-airport. Id-deputat nazzjonalista qal li kien ikun aktar għaqli kieku x-xogħol sar meta pajjiżna kien nieqes mit-turiżmu u mit-traffiku fit-toroq fi żmien il-pandemija. U esprima wkoll it-tama li x-xogħol li tħabbar dan l-aħħar fir-roundabout ta' Ħalluqa ma jsirx għalissa meta ftit metri bot hemm kaos sħiħ minħabba xogħlijiet li verament iridu jsiru imma li setgħu jsiru b'ħafna aktar pjanar. Dan biex ma jinħoloqx inkonvenjent żejjed. L-inqas ftit inkonvenjenti fejn ma trid tinħoloq. Però meta x-xogħol isiru bi pjan l-inkonvenjent ikun minimizzat. Tony Bezzina qal li wasal iż-żmien li nibdew naħsbu outside the box b'mezzi alternattivi u mhux bil-mentalità li għandu l-gvern.